Ir-rata baxxa tan-nisa fuq is-suq tax-xogħol hija problema kbira, kif anke rrimarkat l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Standard & Poor's fir-rapport tagħha pubblikat iktar kmieni dil-ġimgħa. Huwa f'dal qafas li l-Gvern ġdid jipprovdi l-opportunità lil familji Maltin u Għawċin ta' servizz ta' child care mingħajr ħlas tal uliedhom. Din il-miżura li d-dettalji dwarha tħabbru llum f'konferenza tal-aħbarijiet mill-mexxej Laburista Joseph Muscat mistennija tkompli tħeġġeġ aktar ġenituri l-aktar nisa jitlu fis-suq tax-xogħol jew illi jkomplu jaħdmu. Il-proposta ta' Gvern ġdid se tkun applikabbli għal koppji li jaħdmu it-tnejn full-time u li għandhom tfal ta' 3 snin jew inqas. Koppji li l-mara tidħol taħdem full-time għall-ewwel darba u jibqgħu jaħdmu tnejn u għal ġenitur illi jrabbi lil uliedu waħdu jew weħeda u li jkollu impjieg full-time. Dan il-programm eventwalment jiġi estiż ukoll b'mod prorata għal dawk b'xogħol part-time. Din il-proposta se tiġi tiswa 3.1 miljun euro fl-ewwel sena u tonqos biex mill-5 sena taqleb f'bilanċ pożittiv. Din il-proposta mistennija żżid il-parteċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol b'2500 oħra li jiżdiedu ma' madwar id-9600 li mistennija jitlu fis-suq tax-xogħol matul il-5 snin li ġejjin. Fuq perjodu ta' 5 snin se jkun hemm żieda ta' 3000 post għat-tfal li se joħolqu 500 impjieg ġdid fuq livell ta' carers. Dawk il-ġenituri li ma jridux jitlu f'dan il-programm se jibqgħu jibbenefikaw minn tax reduction benefit. It-tfal li diġà qegħdin jieħdu servizz ta' childcare se jkunu wkoll eligibbli tant li l-ispiża tinkorpora l-itfal kollha li qegħdin f'childcare center bħalissa. Il-privat se jingħata preferenza mill-Gvern ġdid sabiex dan il-programm jitħaddem miegħu. Il-Partit Laburista jemmel li din il-proposta tgħin sabiex ikun hemm iktar parteċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol u bekk l-ekonomija tikber.